Ftehim firmat bejn SR Techniques u EasyJet sejwu titriq sabiex din il-linja tal-ajru tikseb il-faċilità ta' 40,000 metru kwadru kif ukoll il-ħaddiema ta' SR Techniques Malta. Il-kap tal-operat ta' EasyJet, David Morgan, wera ruħu sodisfat b'dan il-pass li fissru bħala importanti minn EasyJet f'Malta. Żid jgħid li l-kumpanija tal-ajru għandha rabta speċjali mal-faċilità li issa akkwistat u qal li dan ifisser li l-linja tal-ajru se tkun qed timpjega aktar minn 400 persuna f'Malta. Lilin mit-tiswija tal-ajruplani huwa qal li EasyJet isservi lill klijenti tagħha f'Malta b'konnettività fl-Ewropa. F'dan il-hangar li issa sar ta' EasyJet, il-Prim Ministru Roberta Bela sostna li l-Gvern Malti qiegħed hemm biex jappoġġja din l-industrija li fisser importanti u li timpjega mal-1500 professjonist fosthom fil-qasam tal-inġinerija. Qal li dawn il-ħaddiema Maltin b'karrieri ta' kwalità u dħul b'saħħtu għall-familji tagħhom jagħtu wkoll valur miżjud ta' madwar 50 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Fisser il-ftehim milħuq bejn EasyJet u SR Techniques bħala pass importanti fil-futur fil-qasam tal-avjazzjoni u rringrazzja lil SR Techniques tal-preżenza tagħhom f'Malta fejn stqar tħarġu bosta ħaddiema Maltin. Fil-hangar mifrux fuq medda ta' 40,000 metru kwadru li sar b'investiment ta' aktar minn 42 miljun euro, Dr. Bela qal li 3 kumpaniji tal-ajru ewlenin fl-Ewropa illum għandhom faċilità tal-manutenzjoni u tat-tiswija tal-ajruplani f'pajjiżna. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri qal li dan il-ftehim se jsaħħaħ l-industrija tal-avjazzjoni f'Malta. Qal li s-sena li għaddiet permezz tal-ħidma ta' Indis Malta infetħet mill-ġdid Taxiway Lima li fi klimu stess għenet li l-kumpaniji tal-manutenzjoni u t-tiswija jkunu aktar kompetittivi billi jiddaħlu f'Malta ajruplani akbar.